Il-Ministri tal-Gvern għal darb'oħra skondi jitkellmu dwar dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna, l-aħħar żviluppi mill-qorti u l-informazzjoni taħraq li jridu jikxfu kemm l-aħwa De Giorgio kif ukoll Vince Muscat. Net News il-ġimgħa staqsa lill-Ministru Giulia Farrugia jekk hix komda bl-akkużi serji li qed jagħmel fost l-oħrajn il-Koħħu fuq wieħed mill-Ministri. Il-Koħħu l-aħwa De Giorgio fost l-oħrajn qed jimplikaw Ministru fil-Kabinett preżenti illi kien imdaħħal f'biċċa xogħol kbira u Farrugia minflok wieġbet iddeċidiet li tgħidilna li hi qatt ma ngħatat taħriġ kif tagħmel hold-up. Tistaqsin il-mistoqsija allura indiretta f'dan il-każ jekk jiena kontx involuta f'xi hold-up jiena nitbissem. Qed nistaqsik jekk inti il-mistoqsija qed inwieġbek jiena dwar il-mistoqsija diretta u nagħmilek iktar faċli allura jekk jiena kontx involuta f'hold-up jiena t-taħriġ li ngħatat f'ħajti huwa biex meta nara hold-up bħala ex impjegata fis-servizzi finanzjarji x'irrid nagħmel meta nara hold-up għaddej qatt ma ngħatajt taħriġ kif nagħmel hold-up. Staqsejna wkoll l-istess mistoqsija lill-Ministru Anton Refalo li bħal ħafna Ministri tal-Gvern ta' qabela irrepeta l-istess retorika billi qalilna li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu. Inti komdu bl-akkużi serji li qed jagħmel il-Koħħu fuq wieħed minnkom? Jien nirrispetta sentenzi tal-qrati tagħna u naħseb illi aktar minn hekk dak li ngħid ikun superflu. Intant il-Ministru Edward Zamit Lewis sqar bla tlaqlih li mhux lest jiskuża ruħu għall-attakki li saru fuq il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin meta ħarġu l-provi dwar Keach Kembri. Meta mistoqsi jekk hux lest li jagħmel apoloġija wara li l-Partit Laburista għamel snin jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma kellux evidenza dwar x'Kembri, Zamit Lewis qal ċaru tont li mhux lest jagħmel apoloġija. Se tagħmel apoloġija għall-attakki tagħkom fuq il-Partit Nazzjonalista intom għamiltu snin tgħidu li l-Partit Nazzjonalista ma kellux provi dwar Keach Kembri u li l-box files kienu vojta lest tiskuża ruħek. Għanibda nirrispondi kiena mbagħad jirrispondi l-Onorevoli Referi. Ħaġa jiena mhux se nitlob l-ebda apoloġija, ċertament jiena jekk se semmi attakki naħseb l-attakki u miktar fuqna. Il-ħadd anke Roberta Bela baqa' ma talabx skuża għal fatt li l-Gvern Laburista iddefenda sal-aħħar lil Keach Kembri. Fil-fatt l-għada li x'Kembri kien akkużat fost l-oħrajn b'korruzzjoni u ħasil ta' flus, il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb dwar dawn l-iżviluppi serjissimi li assistejna għalihom fl-aħħar jiem. Semmejt l-interess nazzjonali. Taħseb li kienet fl-interess nazzjonali li il-Gvern jibqa' jiddefendi lil Keach Kembri minkejja l-allegazzjonijiet kollha sal-ġurnata li rriżenja fl-2019? Jien nista' nwieġeb Albert għal dak li għamilt jiena. Preżentement Roberta Bela għandu qudiemu 3 talbiet tal-maħfra presidenzjali illi l-Kabinett irid jiddeċiedi dwarhom.